Ġimma wara li ħareġ ir-rapport tal-inkjesta pubblika, l-ebda Ministru fil-Kabinett ta' Roberta Bella għadu ma refa' r-responsabilità politika. Quddiem din is-sitwazzjoni l-Partit Nazzjonalista qed ikompli appella biex dan iseħħ sabiex pajjiżna verament jassigura ġustizzja u jkollna tassew settur tal-kostruzzjoni li jkun sigur. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret mix-Shadow Ministers Jerome Caruana, Stanley Zammit u Ivan Castillo huma appellaw biex Bella u sħabu jieħdu bis-serjetà rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika dwar il-mewta traġika ta' Jean Paul Sofia. Dan hekk kif fl-aħħar xhur u snin rajna żieda ta' inċidenti u mwiet f'siti ta' kostruzzjoni. Jerome Caruana qal li ma jistax ikun li ma' kull inċident li jseħħ qisu xejn mhu xejn u ma jinbidel xejn. Traċedja li ħadlit persuna innoċenti mejjet taħt sulari ta' terrapin, ħadd ma jerfa' ir-responsabbiltà politika. Ma jistax ikun li ssir traċedja bħal din ikollna rapport b'dawk il-konklużjonijiet u ħadd ma jerfa' ir-responsabbiltà politika. U allura kif diġà appella u insista il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jeħtieġ li tintrefa' ir-responsabbiltà politika u tintrefa' minnu fih. Minnaħa tiegħu Stanley Zammit appella biex il-Ministru għall-Artijiet Stefan Zrinzozza Pardi warrab il-pożizzjoni tiegħu ħalli ma narawx iktar nuqqas ta' rida politika li qed tħalli l-imwiet. L-inkjesta kienet ċara. L-attitudni ta' tnikkir tal-Ministru waslitu biex ma jmurx għall-erq tal-problemi, naqas milli jagħmel kull sforz sabiex il-qasam ifieq jekk hemm bżonn b'dożi ta' miżuri b'saħħithom illi jfejqu li jġibu l-ordni fejn hemm id-diżordni. Mhijiex skuża illi l-problemi ilhom ġejjin. Quddiem il-konklużjonijiet tal-inkjesta pubblika, Ivan Castillo qal li hemm bżonn li tittieħed azzjoni immedjata filwaqt li r-rakkomandazzjonijiet jiġu implementati. Mill-inkjesta pubblika wkoll ħareġ illi problema ewlenija huwa l-infurzar. Illi għalkemm wieħed jista' jgħid illi jekk isiru liġijiet, x'jiswew dawn il-liġijiet jekk aħna maħniex qed naraw li qed jiġu infurzati. L-inkjesta pubblika turi illi hemm ċertu awtoritajiet kważi iżjed board members milli għandek inspectors. Sitwazzjoni orribli u tal-biki. Roberta Bella minn kollox għal xhur sħaħ biex ma ssirx din l-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofia. Inkjesta li tgħid ċar li l-Gvern għandu jerfa' r-responsabbiltà tal-iżbalji ħoxnin li saru.